Uffiċjalment Sargas iltaqet mal-Prim Ministru 18 il-xahar ilu. Laqgħa li jinżammet għal kollox mistura min-naħa ta' Lorenz Gonzi u li saret magħrufa biss wara li kienet żvelata min-naħa ta' Sargas fil-jiem li għaddew. Iżda fil-verità l-Prim Ministru ilu sa mis-sena 2007 jaf bl-impjant ta' Sargas u dan għaliex fit-23 ta' Settembru tas-sena 2007 uffiċjali minn din il-kumpanija kienu tkellmu dwar il-pjani tagħhom li kienu qed jipproponu għal Malta f'intervista mal-Gazzetta The Sunday Times. Dakinhar huma kienu tkellmu dwar il-possibilità li Malta sal-2012 tkun waslet f'pożizzjoni li tipproduċi l-enerġija li jkollha bżonn mingħajr tniġġis. Dan ifisser li 20 xahar sħaħ qabel ma kien iffirmat il-ftehim sigriet ta' aktar minn 200 miljun euro mal-BWSC, Lorenz Gonzi kien konxju illi teżisti teknoloġija illi tħammeġ ħafna inqas u li kienet twassal għal roħs fil-kontijiet. Il-Prim Ministru kien jaf żgur bil-proposta ta' Sargas għaliex fost dawk illi lura fl-2007 kienu diġà qed jitkellmu b'mod pożittiv fuq dan l-investiment kien hemm John Dalli illi dak iż-żmien kien il-konsulent ta' Lorenz Gonzi. Lura fl-2007 Sargas kienet qed tappella biex jibdew isiru l-istudji neċessarji dwar il-pjani tagħha l-Malta u kienet anke resqet il-proposta illi x-xogħol fuq l-impjant tagħha jsir fit-Tarsnari Maltin. Bħala konsulent tal-Prim Ministru John Dalli kien qal li t-teknoloġija ta' Sargas kienet teknoloġija unika illi tista' taħdem sew f'Malta u li għandha l-possibilità illi tagħti lill-konsumatur prezzijiet stabbli u ħafna aktar baxxi. Madankollu minkejja li jaf bil-proġett mill-inqas 4 snin u minkejja li jiltaqa' man-nies warajh 18 il xahar ilu, Lorenz Gonzi qed jibqa' jinjora il-pjani ta' Sargas.